Nhar it-tnejn studenti subien u bniet ta' bejn 13 u 16 sena mill-akwati ta' Ħaddingli u r-Rabat se jibdew is-sena skolastika tagħhom f'binja ġdida, waħda mill-isbaħ li se jkun hawn fil-pajjiż f'lokazzjoni li tkompli tagħmel l-ambjent wieħed uniku. Din is-senior school ġdida li se tkun qed tifforma parti mill-Kulleġġ San Nikola tar-Rabat u kif mistennija mamra bl-aħħar apparat teknoloġiku bħall-interactive whiteboards hija fost ftit skejjel barja kundizzjonata. Iċ-ċermen tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada fisser kif l-investiment li sar biex aktar studenti jkollhom l-aħjar kundizzjonijiet possibbli fl-esperjenza edukattiva tagħhom kien wieħed sostanzjali. L-investiment totali jilħaq kważi 8 miljuni. Jiġifieri ras imbras għal kull tifel ta' bej 13 tifel jew tifla ta' bej 13 u 16 sena ta' din iż-żona ġie investit 16,000 euro. Tagħmel differenza li tkun qed taħdem u tistudja f'post bħal dan. Żorna din l-iskola waqt li kienu qed isiru l-aħħar irtokki ta' tindif u ranġar fil-klassijiet, hemm iltqajna ma' għalliema li dehru sodisfatti ferm b'dak li sabu fl-ewwel sigħat tagħhom fil-post. Jiena ftit ħin hawnhekk, jiġifieri sija kollox u l-ewwel impressjoni hija binja sabiħa immens, colorful, attrajenti, kuruturi u sajn, l-erja hija sabiħa, jiġifieri dik hija l-ewwel impressjoni. U mbagħad laqtitni wkoll li mawx green, ġifiri bħala outdoor space għaw din il-bit. Pero, ovvjament, my first reaction kienet wow. U l-kmamar, u l-klassijiet, il-kuruturi, it's a state of the art, it's really, really nice. L-allima se jkollhom ukoll faċiltajiet sa parkeġġ taħt l-art, l-iskola mifruxa fuq 9,750 metru kwadru inbniet f'temp ta' 11-il xahar u fil-waqt li l-faċilitajiet edukattivi huma lesti kollha għalli ġej hemm ħsieb li jiżdiedu l-faċilitajiet sportivi u ta' rikreazzjoni ma' dawk li diġà saru.